Nofsinhar wara l-pubblikazzjoni tal-avviż legali tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' rappreżentanti oħra tal-Gvern iltaqgħu mal-membri tal-MCSD f'Kastilja. Fl-introduzzjoni li għaliha kienu mistednin il-membri tax-Xandir, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li issa l-intlaħaq ftehim mal-Kummissjoni Ewropea u ġie ppubblikat l-avviż legali, il-Gvern irid jikkonsulta iktar mal-imsieħba soċjali biex jieħu l-idejat tagħhom dwar kif għandu jitħaddem il-Fond Ekonomiku Soċjali midħul ta' dan il-programm. Żied jgħid li la darba ntlaħaq ftehim politiku u tekniku mal-Kummissjoni Ewropea qed issir ħidma biex jitpoġġew f'posthom strutturi bħala Identity Malta biex il-proċess jimxi mingħajr telf ta' żmien. Il-Prim Ministru qal li l-pajjiż għandu żminijiet eċitanti qudiemu u din il-konsultazzjoni se sservi biex jiġu stabiliti l-kundizzjonijiet li fuqhom għandu jitmexxa l-fond sabiex dak li jinkiseb jintuża bl-aħjar mod. Sa dan it-tant il-membri tal-MCSD kellhom reazzjonijiet pożittivi. Ġifieri u aħna dejjem għadna li jkun hemm residenza, issa dak ir-residenza il-Kummissjoni Ewropea approvata. U dak issodisfa il-kriterji li l-GRTU kienet tagħmel proposti fil-bidu. Id-diskussjoni kienet għadha vera tajba u żgur dan ħarsu l-qoddim. Pjuttost illum ħadna post ngħidlin forward fejn ngħidu se jsir minnhom dal-flus. Il-fatt li llum hemm l-endorsement tal-Commission u ta' Brussell u tat ċertu statura u ċertu saħħa lill-programm u naħseb li l-stakeholders kollha huma aktar kuntenti llum.